36 kontrattur żgħar qegħdin jingħataw l-opportunità li jaħdmu fuq diversi binjiet tal-gvern. Dan tħabbar mill-Ministru għall-Familja u s-Solidarjetà Soċjali Michael Farrugia quddiem waħda mill-4 blokok ta' appartamenti tal-gvern f'San Pawl il-Baħar li beda jsir xogħol ta' tisbiħ fuqhom. Hawn se jkunu 24 il-familji li se jgawdu minn proġett ta' tisbiħ li se jsir fil-komun. Fosthom Irene Paċ li stqarret li tul dawn l-aħħar snin il-binja li fiha residenti tħallit fi stat ta' abbandun. Importanti ħafna li aħna qed nikbru hawnhekk ir-residenti kollha. U l-art il-vera diżastru ġieli dan saqajja nilwija u dan u bqajt imbagħad biha. Imma hawnhekk il-vera ta' raba glassi sirna għaliex il-veru diżastru l-inħawi kollha. Dak ekku, jirranġaw ftit almenu it-triqat, il-bini kollu sejjer u koll tirranġa fih, il-bib ta' barra se jaqa'. Qatt ma kien hawn mantinenzjoni hekk sewwa. Din is-sena l-Awtorita tad-Djar se tagħmel proġett ta' xogħol ta' tisbiħ fil-binjiet tal-gvern fi 3 lokalitajiet differenti. Dan il-proġett se jsir fi 11 il-blokka f'San Pawl il-Baħar, Raħal Ġdid u l-Isla. Ix-xogħol ta' tisbiħ se jsir kemm fuq ġewwa tal-blokka kif ukoll mal-faċċati. Huwa stmat li fuq il-proġett ta' San Pawl il-Baħar biss l-Awtorità se tinvesti 160,000 euro u ma 300,000 euro oħra fil-proġetti tal-Isla u Raħal Ġdid. Il-Ministru Michael Farrugia fisser kif kienu mġedda żewġ skemi tal-Awtorità tad-Djar li se jinvolvu 14 il-kunsill differenti. Dan għax f'Malta u Fawdex se jsir tisbiħ fuq 102 blokok ta' appartamenti tal-gvern bl-ispiża tlaħħaq 800,000 euro.